Jekk jingħata tal-fiduċja tal-poplu l-Partit Laburista fil-Gvern jistinka biex iż-żgħażagħ Ħawċin ikunu jistgħu jibqgħu jaħdmu f'għawdex mingħajr ma jħossu li qegħdin jissagrifikaw xi ħaġa. Joseph Muscat qal li dan il-progress jista' jsir jekk it-tmexxija tal-pajjiż taħdem id fit mal-qasam privat u ma' dawk kollha li juru interess biex jinvestu f'għawdex. Jekk ikun hemm qbil dwar il-proposti tagħhom se jsibu Gvern Laburista l-ħin kollu magħhom u li jimpenja ruħu li jneħħi l-burokrazija żejda. Lesti li nieħdu azzjonijiet li forsi mhux dejjem ser jintoġbu għal Joseph Muscat, iżda għandna l-kuraġġ nagħmlu għażliet deċiżivi. Ħalli noħolqu xogħol sostenibbli, xogħol fis-settur privat, xogħol li jħallas tajjeb, xogħol li jagħti futur, xogħol li permezz tiegħu l-Ħawċin jistgħu jibbażaw il-familji tagħhom ġewwa Għawdex tagħna. Tkellem dwar kif il-Gozo Business Chamber li rappreżentanti tagħhom kienu preżenti għall-Kungress għadhom ma ddaħlux fl-MCSD. Fakkar kif meta l-Partit Laburista ressaq mozzjoni biex dan iseħħ id-deputati nazzjonalisti kollha, inkluż Giovanna De Bono u Chris Said, ivvutaw kontra l-industrija Ħawċija. Iżda d-deputati Laburisti kollha ivvutaw flimkien biex leħen l-industrija Ħawċija jinstema'. U hekk ħankomplu nagħmlu li ġewrejna mill-oppożizzjoni we mean business. Lill-Ħawċin irridu nagħtuhom il-leħen. Ġewrejna mill-oppożizzjoni jekk il-poplu jagħtina l-fiduċja inwettquha meta nkunu fil-gvern. Spjega kif dan il-gvern jaqaf biss sal-kliem. Xhieda ta' dan hija lista ta' proġetti li għadhom biss fuq il-karta. Bħal dawk tal-Wind Farms, il-Business Incubation Center, l-Open Air Studios, il-kampus għall istituzzjonijiet internazzjonali tal-edukazzjoni u l-qort il-ġdida.